Andrew Manjon, akkużat bil-qtil Norman John Walker, li żewġ xirġi l-armati għatlu l-martu għoddimu ma ta' kienet ħirġam il-garax fi s-swieqi. Manjon li għandu 40 sena, eti uġeb muxħalti li għatlu l-maratijaw, l-ġisem blaħajata ħan stab f-maħzen fħal-ormi fitli ta' tal kil kill spettur ki No li xħet għoddim il-magistrat Doreen Clark, kif Manjon tal-applitiju biex iġorru l-ġisem b'dan tal-axħar imur jirrapporta l pulizija Int'għalli li tu l-investigazzjoni instabu traċi ta' dem tal-mara fil-garax ta' raġel fiswiqi u anke fil-van daj tal-akkużat. Arnor rakonta kif for li l-akkużat staruhu bideħ it l-istarma terdeħ għal-testijiet fejn għal li għahjar wetta' suicidju biex konsegwenza ta' ek kien riferut għal-Monte Carmeli. Wara kien interrogat Awn kien spiegat kif kien analizzat ukoll koll il-filmat sta' CCTV fejn manġon der jitħol fil-garaxx taswiqi u ma joħroċ. Imbat beda rrakkont ta' manġon. Għal li meta martu ħarġet mil-garaxx, inħatfet minn zewx t li rġaw daħlu ġewwa, U għed minnom ta' id-binjama u għatila. Zit li beza li sejħelu e kif l ħarbu u għalek għala il-bib tal-garaxx u provajnaħi l-evidenza tal-ġara fost uħrajn billi tefal ġisem ġo basket u ġarru saħal ormi. Jider li l-akkużati konsidraw kon li jahra il-ġisem. L-ispettur Arno għal li r-raġel għat mawidbu meta mis-soqsi għal iċħasab li sejħelu, fil-waqt li n-nota kif f ma talab lajnuna tal-polizija.